Fiżmien fejn pajjiżi oħra kienu qed jieħdu miżuri ta' austerità u jnaqsu n-nefqa fuq l-edukazzjoni, fl-2014 Malta żiedet in-nefqa fuq l-edukazzjoni bi 32 miljun euro. F'rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-sena 2013 kien innutat kif pajjiżna qed jittieħdu qatt ta' miżuri pożittivi biex is-settur edukattiv ikun imsaħħaħ u l-isfidi fih danu indirizzati. Jidher li l-isforz li qed isiru fil-livelli kollha mill-klassi sal-policy makers tajjeb ġifieri n-nies kollha fis-settur jidher li qed niffukaw kollha fuq l-istess fatturi biex ngħid hekk, qed jidher ukoll li hemm iktar sinerġija, hemm iktar kollaborazzjoni u l-indikaturi huma pjuttost pożittivi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo saħaq li fil-budget 2014 pajjiżna żiet in-nefqa fl-edukazzjoni bi 8.5% bil-maqlub ta' ħafna pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Sosna li quddiemna outlet sfidi ewlenin. Il-level baxx ta' ħiliet, ir-rata għolja ta' studenti li jitilqu mill-iskola mingħajr il-ħiliet meħtieġa u l-bżonn li l-edukazzjoni vokazzjonali tkun iktar marbuta mas-suq tax-xogħol. Żied jgħid lir-rapport innota l-miżuri li qed jittieħdu fosthom l-Istrateġija Nazzjonali tal-Letterizmu, it-titjib tal-Learning Outcomes Framework, il-boros ta' studju tal-Masterit kif ukoll il-qafas għall-Istrateġija tal-Edukazzjoni sas-sena 2024 li tnediet fifrar li għadda. Fl-istess waqt żied jgħid li hemm il-mira biex sal-2020 dawk bejn 18 u l-24 sena li jispiċċaw l-edukazzjoni bla ħiliet jinżlu minn kważi 21% għal 10%. Minnaħa l-oħra huwa ta' kuraġġ il-fatt li 93% tal-gradwati mill-università u kważi 91% ta' dawk bi kwalifiċi post-sekondari isibu xogħol. Innota inizjattivi oħra li qed jittieħdu u li qed iħallu effett pożittiv bħall-Alternative Learning Program, il-Youth Guarantee, il-Child Care Centers b'xejn kif ukoll ir-Revision Classes. Minn barra l-impenn tal-Gvern u l-istituzzjonijiet, il-Ministru Bartolo kellu wkoll appell għas-soċjetà. Importanti li konna l-appoġġ speċjalment anke tal-ġenituri, jekk iridu l-itfal tagħhom jirnexxu, importanti li jifhmu li jridu jgħidulhom iva, tistgħu tirnexxu fl-edukazzjoni, ma importanti li jagħtuhom l-appoġġ meħtieġ.